Jiena Mojra Xikluna Zara u jiena illustratriċi. Qatt ma kelli pjan li nidħol fl-illustration. Meta kont l-Ingilterra, on the side, ġifieri wara li kont imur il-lectures, kont noqgħod impinġi. U jisu erġajt skoprejt dil-imħabba għall-illustration u lejn l-aħħar anke beda jidħol li xi xogħol. Ġifieri xi ħadd jgħidli dak iż-żmien ikun ħajkun hemm xi party għamlilna poster, eżempju però ma kontx nimmaġna li nista' naħdem fiha dil-ħaġa. Wara li għamilt 7 snin Lamcast, mort Scotland għal 5 snin u hemmhekk l-iktar li għamilt xogħol għax kont freelancer totalment għal 5 snin u għamilt ħafna xogħol ta' illustration. Dik l-istorja bażikament tiegħi. Il-hook tista' tgħid biex li bqajt nagħmel l-illustration kienet li jiena dejjem qisu ħsibt li daqskemm hawn nies jafu jpenġu speċi ta' billi hawn jien ukoll naf impinġi ma naħsibx li qatt jista' jkolli xogħol. Imma meta bdejt nagħmel xogħol għan-nies u xogħol baqa' ġej u fl-istess ħin meta ma kellix xogħol ġej xorta rid inkompli impinġi isu ġismi jrid jagħmilha bil-forsu moħħi. Għadni s'issa naħseb li isu dik il-forte tax-xogħol tiegħi li niskeċċa malar naġġel isu l-impinġi qed nuri kważi anke il-personalità tiegħi fiha, mhux ġast qed nieħu referenza jew nħares lej Pinterest u nipprova nikkopja xi ħaġa popolari. Bħala xogħol ta' illustration nagħmel kodba ta' tfal u nagħmel ukoll anke xogħol għar-reklamar. Ma qas nista' ngħid li ma nippreferi għax xogħol ta' reklamar għalija huwa xogħol li nagħmel bħala stil anka meta bħala hobby tista' tgħid. Fl-istess ħin il-kodba ta' tfal ukoll nħobb impinġihom ħafna. Ma nistax ngħid naħseb it-tnejn sbieħ u għalija it-tnejn importanti li għandi varjetà li mhux inkollu qed nagħmel xogħol kummerċjali tista' tgħid u jew inkollu qed nagħmel kodba ta' tfal. Bħala inspiration għandi ħafna ġifieri, nħobb ħafna il-pop art movement, anka il-dada movement, għalkemm ma tantx jidher fix-xogħol tiegħi, imma napprezza il-humor wara l-arti diki. Infatti ġieli nagħmel comics ukoll ma' raġel tiegħi u għamilna Space Boy Dream li kien webcomic li kien kollu fuq humor. Però bħala inspiration soħra joġobni ħafna Jean Julian, ġifieri tista' tgħid naħseb l-iktar illustrator li joġobni minħabba l-fatt li jagħmel affarijiet vera sempliċi u clever ħafna. Christoph Niemann ukoll jagħmel simili ta' Jean Julian, l-istess affarijiet sempliċi ħafna, clever, tad-daħ. Dawk naħseb l-iktar. Mbagħad ovvjament hemm in-narrattiva fejn tidħol illustration, minn dejjem kont inħobb nikteb jiena stejjer u affarijiet. Issa f'dan l-istadju għalkemm ġieli nikteb kodba ta' tfal, naf li hemm min jaf jikteb aħjar minni, ġifieri issa I embraced il-fatt li jiena aktar illustrator milli kittieba, imma li tkun tħobb tgħid storja u li tifhem li jekk pinġejt xi ħaġa dak min qed jara qed jaħseb x'inhu jiġri fiha u dik anke xi ħaġa li qisu għenitni niżviluppa x-xogħol tiegħi li mhux ġast pinġejt persuna fuq karta jew background imma hemm xi ħaġa qed tiġri jista' jkun li tkun ambigwa imma min qed jara qisu daħal ġo fiha u qed jipprova jimmaġina x'inhi l-istorja. U mbagħad hemm ovvjament il-kodba ta' tfal fejn in-narrattiva pjuttost ovvja.